7 entitajiet li jaħdmu b'risq il-lingwa Maltija ingħaqdu biex jesprimu tħassib tagħhom fuq l-eżami tal-Malti bħala lingwa barranija li jrid idaħħal il-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol. Fin-nuqqas ta' konsultazzjoni iqajmu numru ta' mistoqsijiet li jeħtieġu tweġiba ċara. L-Akkademja tal-Malti, id-Dipartiment tal-Malti tal-Università, id-Dipartiment tal-Malti tal-Junior College, l-Għaqda tal-Malti fl-Università, Għaqda tal-Qarrejja tal-Provi tal-Malti, Għaqda Poeti Maltin, l-Istitut tal-Lingwistika u t-Teknoloġija tal-Lingwa u l-Università ta' Malta fi stqarrija għamlu sensiela ta' mistoqsijiet li għalihom qed jistennew risposta kemm huma kif ukoll il-ġenituri ta' ħafna studenti. Fost il-mistoqsijiet li saru, dawn l-għaqdiet saqsew fuq kif se titħaddem is-sistema, min se jkun qed jikkwalifika għal dan l-eżami, xetajiet u jekk hux se jkunu affettwati suġġetti diġà malma bil-lingwa Maltija. Jingħad kif iċ-ċittadini Maltin m'għandhomx jagħmlu eżamijiet tal-Metzek la tal-Malti u lanqas tal-Ingliż bħala lingwa barranija jew bħala t-tieni lingwa. Huma saħqu li din iċ-ċertifikazzjoni tal-Malti bħal il-sin barrani trid tkun sistema parallela u separata miċ-ċertifikazzjoni tal-Metzek, il-bord li jamministra l-eżamijiet nazzjonali. L-għaqdiet qalu li ilhom ħafna jisimgħu lill-Ministeru tal-Edukazzjoni jgħid li jrid isaħħaħ il-Malti u li dejjem lest jikkonsulta ma' kull min huwa konċernat u għalhekk saqsew x'konsultazzjoni qed issir mal-għalliema tal-primarja u s-sekondarja u mal-entitajiet prinċipali kollha.